L-avukati difensuri brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet talbu lill-prosekuzzjoni biex il-każ jingħalaq mingħajr ix-xhieda tal-espert ewlieni tal-qorti Jeremy Harbinson. Dan hekk kif fil-qorti quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana komplew il-proċeduri brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet u l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. Huma argumentaw li jekk kif Harbinson irrifjuta li jixhed bil-prosekuzzjoni għandha tagħlaq ix-xhieda jew inkella twaqqa' il-każ kompletament. Enfasizzaw li l-każ kollu tal-prosekuzzjoni kien mibni fuq ix-xhieda ta' Harbinson li tħallas 11 miljun euro fl-inkjesta tal-Maġistrat Vella. Talbu wkoll sabiex il-qorti tevalwa jekk Harbinson u l-kumpanija tiegħu għandhom il-fiduċja tal-qorti bħala esperti. Fit-tmiem is-seduta d-difiża għamlet talba li l-Avukat Ġenerali għandu jingħata żmien raġonevoli biex jalaq l-evidenza jew jirtira l-każ kontra l-imputati. Fis-seduta preċedenti kien intqal kif il-Qorti Maltija m'għandha l-ebda awtorità biex iġġiegħel lill-espert Jeremy Harbinson jixhed. Raġel ta' 29 sena mill-Ghana wieġeb ħati li wettaq serqa armata minn ħanut f'Santa Venera ix-xahar li għadda. U ammetta wkoll li żamm impjegata kontra r-rieda tagħha li kkaġunala ġrieħi ħfief li ġar sikkina mingħajr liċenzja u li kiser żewġ kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja mill-qorti. L-aktar kundizzjonijiet reċenti ġew imposti f'April li għadda. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li r-raġel armat talab il-flus lil mara minn Nepal ta' 35 sena li kienet qed taħdem bħala kaxxiera. Hawnhekk il-mara weġġet ħafif. Is-sentenza mill-qorti se tingħata il-ġimgħa d-dieħla. L-istess raġel qed jistenna li jgħaddi ġuri brabta ma' omiċidju li seħħ fl-2021 fil-Marsa.